Jien Awċi u naf li l-Awċin ir-raba vapur qed joġobhom ħafna. Ħafna qed jgħidu isma' din il-mina m'għandniex bżonn, intom qed tinsistu li xorta tixtiequ li tibnuha. Intom lesti tagħmlu survey biex taraw jekk l-Awċin u anke l-Maltin forsi iridu wiex issa fl-aħħar mill-aħħar dil-mina wara li hemm ir-raba vapur. Mhux aħna qed ngħidu xorta waħda rridu nibnuha, irridu ngħidu lil żewġ partiti l-kbar, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, fl-aħħar elezzjoni ġenerali wedu lil poplu illi kemm il-darba jingħataw mandat jagħmlu dan il-proġett. Jista' jkun in-nies bidlu fehmithom għax qed inħossuha din. U jekk isir survey u jirriżulta li vera n-nies ma jridux, tagħmluha xorta? Aħna għandna studji u anke stħarriġ fejn juru li l-maġġoranza assoluta tan-nies jixtiequ propju din il-konnettività permanenti. L-ewwel nett irridu ngħidu. Jekk jinbidel l-istħarriġ. L-ewwel nett irridu ngħidu illi il-raba vapur kien propju l-istess gvern li ddeċida li għamlu għaliex jekk aħna għandna numru ta' snin sabiex jibda l-proġett, numru ta' snin sabiex timplementa l-proġett, ma nistgħux aħna ħallu lilek u lill-Awċin sħabek tistennew 20 minuta nofsija sabiex jiġi l-vapur li jmiss, intom illi tridu titlaq fil-każ tiegħek ta' Sannat, tmur ix-xatt, tistenna, tirkeb il-vapur wara 20 minuta, għandek 20 minuta traġiett, tasal iċ-ċirkewwa, hemm il-kritika illi mbagħad għandek trasport pubbliku li mhux dejjem konness, u allura aħna rridu nagħtu dik il-konnettività permanenti lill-Awċin.